Fejn jidħol xandir pubbliku is-saltna ta' dritt qed tiġi injorata, issa mhux biss mill-Gvern imma qar minn hekk mill-Awtorità tax-Xandir innifisha li suppost tirregola lill-PBS. Hekk stqar Kevin Aquilina, lettur fl-Università ta' Malta u professur fil-liġi. F'opinion piece li kiteb fil-ġurnal The Malta Independent, Aquilina tenna li dak li qal l-imħallef Grazio Merċieqa fis-sentenza tiegħu fejn ikkundanna l-iżbilanċ min-naħa tal-Public Broadcasting Services ilu jintqal is-snin twal, iżda sal-lum l-ilmenti dwar xandir zbilanċat waqgħu kollha fuq widnejn torox. Issa, kiteb Aquilina, għandna sitwazzjoni splussiva fir-regolamentazzjoni tax-xandir u fix-xandir pubbliku u l-bidla fil-liġijiet f'dan ir-rigward hija meħtieġa b'mod urġenti. Skont Aquilina, s-sitwazzjoni ta' xandir f'pajjiżna tagħti lil Malta reputazzjoni ħażina minn perspettiva ta' saltna ta' dritt. Madankollu kompla jgħid il-lettur, il-Gvern li fuqu taqa' responsabilità li jara li din is-sitwazzjoni tiġi riżolta minflok qed jagħżel li jibqa' ċass meta jaf bid-difetti li hemm fis-saltna ta' dritt f'dan il-qasam. Aquilina kritika wkoll il-fatt li filwaqt li kull stazzjon ieħor huwa liċenzjat mill-Awtorità tax-Xandir, il-PBS jingħata l-liċenzja mill-Gvern stess, xi ħaġa li tagħti privileġġ lill-PBS li stazzjonijiet oħra m'għandhomx. Barra minn hekk, kompla l-lettur, il-Bord tad-Diretturi u l-Bord Editorjali tal-PBS huwa kollu maħtur mill-Gvern u kollha iwieġbu lilu. Allura jistaqsi Aquilina kif jista' jkun li l-PBS ikun inqas dipendenti mill-Gvern u kif jista' jkun li jservih anqas milli diġà qed iservih. Kevin Aquilina kritika lill-Awtorità tax-Xandir li qed tuża ingwanti tas-satin mal-PBS u qed tonqos mid-dmirijiet tagħha lejn il-pubbliku.